Il-grupp ħbieb tal-Mużew tal-Arti organizzaw għat-tielet sena l-attività Repainted. Il-ħadd filgħodu fil-Mużew tal-Arti l-Belt Valletta inġabru għadd ta' professjonisti u anki dilettanti tal-Arti. U l-iskop huwa li kemm jista' jkun natteraw żjed nies lejn il-Mużew. Issa aħna flimkien mal-kuratur tal-Mużew ħsibna illi nagħmlu sessions ta' tpinġija bil-modelli. Ta' kull sena jintażlu żewġ kwadri fejn quddiemhom ikun hemm mudell jew mudella li jkunu qed jippersonifikaw il-karattru li jidher fuq il-kwadru. Iż-żewġ kwadri għal din is-sena kienu dak ta' Giuditta u Holofere u l-kwadru ta' San Juan il-Battista, żewġ karattri li ġejjin minn ġrajiet fil-Bibja. Iż-żewġ mudelli ppużaw għall-artisti fejn dawn użaw it-talent tagħhom biex ipinġuhom.